L-approvazzjoni tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti f'pajjiżna kienet imfaħra f'rapport tal-Grupp ta' Stati kontra l-Korruzzjoni fih dan il-Kunsill tal-Ewropa, magħrufa bħala il-Greco. Il-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti kienet ilha mweda snin minn amministrazzjoni preċedenti. Iżda kien biss f'Lulju li għadda li kienet approvata wara li l-Gvern preżenti għamilha waħda mill-prijoritajiet tiegħu f'sensiela ta' liġijiet maħsuba biex iżidu t-trasparenza. Issa din il-liġi tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar. Id-dħul tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti huwa ta' min ifaħru qal il-Greco fir-rapport tiegħu. Filwaqt li jkompla jżid li din hija kisba importanti fil-qasam regolatorju. Iġġib aktar trasparenza fl-isfera tal-finanzjament tal-partiti f'Malta, kompla jinnota l-Greco. Il-Greco żied kif din hija liġi tajba għax tagħti poter lill-organu awtonomu li hi l-Kummissjoni Elettorali li tissoġġetta lil partiti għal sanzjonijiet amministrattivi f'każ li liġi ma tkunx osservata. Ir-rapport jinnota wkoll kif issaħħaħ l-iskrutinju dwar l-infiq tal-kandidati. B'hekk dan ir-rapport wassal biex wara ħafna snin il-Greco m'għadix tqis lil pajjiżna bħala wieħed mill-pajjiżi li jiksru ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu. Fl-istess ħin saru wkoll numru ta' talbiet li l-Gvern Malti qiegħed jevalwa. Fi-stqarrija tal-Ministeru tal-Ġustizzja kien innotat kif dan huwa ċertifikat sabiħ lil Malta ta' aktar kontabilità u trasparenza.